Il-Korp tal-Pulizija nieda kodiċi tal-etika ġdid tal-uffiċjali tiegħu, kodiċi tal-etika li jirregola kif iġibruħu uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija iżda wkoll fil-ħinijiet fejn ma jkunx fuq xogħol. Il-Kummissarju tal-Korp tal-Pulizija Angelo Gaffa spjega kif il-kodiċi tal-etika eżistenti kien ilu fis-seħħ 18-il sena u għalhekk kien wasal li jkun mibdul b'wieħed iżjed aġġornat ma' żminijiet. Stqar li dan ser ikun qed jinżamm ħaj hekk kif ser ikun rivedut kull 5 snin. Għamilna policy ċara wkoll ta' x-part-time jobs jista' jagħmel membru tal-Korp tal-Pulizija u s-sistema li qed nadottaw kif ukoll daħħalna miżuri iktar trasparenti u fair ta' kif uffiċjali tal-Korp jiċċalqu minn sezzjoni għal oħra fil-Korp allura wara li jkun hemm selection process għal dan il-għan. Fid-diskors tiegħu huwa spjega kif fir-rapport tal-Greco ippubblikat fl-2019 kien hemm numru ta' rakkomandazzjonijiet immirati lejn il-Korp tal-Pulizija. Stqar li dawn illum ġew indirizzati fost l-oħrajn il-grupp ta' stati kontra l-korruzzjoni kienu rrakkomandaw li l-Korp jikkomunika aktar. Stqar li l-istrateġija ta' trasformazzjoni tal-Korp ippubblikata f'Settembru li għadda fost l-oħrajn tisħaq fuq dan il-punt u llum il-komunikazzjoni mal-medja żdiedet. Dan fil-waqt li permezz tal-paġna ta' Facebook tal-Korp żdiedet ukoll il-komunikazzjoni mal-pubbliku. Il-Greco saħqet ukoll li l-Korp jadotta strateġija dedikata kontra l-korruzzjoni u li jkun hemm bilanċ aktar bejn is-sessi u bi proċessi iktar ġusti. Dwar dan ġie mwaqqaf dipartiment tal-awditjar intern fuq il-Korp. Fl-aħħar ġimgħat sejħiet interni tal-Korp qed jagħmluha ċara li dawn huma miftuħin kemm għall-irġiel u anke għan-nisa. Il-Korp ippubblika wkoll politika kontra l-frodi u l-korruzzjoni f'Novembru tal-2019. Din il-politika introduċiet numru ta' kunċetti fosthom l-uffiċjal tal-integrità li jagħti l-pariri fuq dak li hu etiku jew mhux u uffiċjal jista' jersaq il quddiem u jirrapporta nuqqasijiet serji. Stqar li wieħed jifhem li biex uffiċjal jirrapporta kollega ma jsibix faċli u allura stqar li hawnhekk ġie ffaċilitat il-proċess. Stqar li llum saret possibbli li wieħed jibqa' anonimu mingħajr abbużi. Il-Kummissarju spjega wkoll kif ser tkun mibdula l-istruttura li wieħed jimxi fiha meta jilħaq uffiċjal tal-Pulizija. Dan hekk kif rekluta ġdid ser jibda b'ħidma fid-distrett għall-ewwel 3 snin tal-karriera. Fl-ewwel sentejn dan ser ikun segwit minn uffiċjal apposta li jkun qed jieħu ħsieb lir-rekluta. Wara 3 snin l-uffiċjal ikun jista' japplika sabiex jissieħeb ma' sezzjoni iktar speċjalizzata skont il-kwalifiki tiegħu. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri spjega kif dawn il-bidliet fil-Korp tal-Pulizija juru kif dan il-Gvern iżomm kelmtu u lest ikompli jirriforma. Il-ħaddiem tajnieh collective agreement ġdid ftit ta' snin ilu, tajnieh kondizzjonijiet aħjar u anke tinħallsuh bid-doppju meta jaħdem ekstra fil-ħdud jew inkella fil-festi. Iżda fl-istess ħin irdu naraw li fil-waqt li tal-ħaddiem ikun tal-ħaddiem, tal-pubbliku jkun tal-pubbliku. U allura permezz ta' dawn it-tibdiliet li qed nagħmlu qed naraw li l-pubbliku jirċievi servizz aħjar mill-Korp tal-Pulizija.